min jidħol fil-politika qed jagħmel missjoni li jagħti ħajtu għall-aqwa interess ta' pajjiżu. Kliem l-isqof Giovanni Cefaj li ftit tal-ġimgħat inħatar mill-Papa Franġisku biex imexxi d-Djoċesi ta' Huancane fil-Peru, iddedikata lil San Ġaħbu Apostlu. Is-saċerdot Awċi mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl għamel żjara ta' korteżija lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali. Min-naħa tiegħu Adrien Delija esprima s-sodisfazzjon tiegħu meta jara xi ħadd Malti jew Awċi f'kariga daqstant importanti. Qal li dawk li jażlu li jiddedikaw ħajjithom għal missjoni jagħmlu l-naġieħ għax juru l-kapaċità tagħna l-Maltin u l-Awċin biex inħobbu lil proxmu fil-bżonn. Il-missjoni jililin minn kwalunkwe forma ta' xogħol jew karriera tenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista li ddiskuta wkoll mal-isqof Cefaj dwar l-importanza tal-missjoni l-għajnuna li l-Knisja tagħti fil-formazzjoni u fl-edukazzjoni tal-persuni u l-ħidma li se jkun qed iwettaq fil-Peru. Monsinjur Giovanni Cefaj u l-ewwel isqof mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl u l-ewwel isqof ukoll mir-raħal żgħir ta' Żebbuġ Għawdex. Fit-tmiem il-laqa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-isqof Cefaj sabu ftit ħin jitkellmu b'mod informali fost l-oħrajn dwar l-esperjenza li Adrien Delija stess kellu meta kien iżar b'missjoni fil-Etjopja. Waqt il-laqa fid-Dar Ċentrali u kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit għal-ħidma fil-Parlament David Aġus, fil-waqt li l-isqof Cefaj kien akkumpanjat mill-Provinċjal tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl Dun Franchiccini.